x'nixtiequ li hemm barra minn qed isegwina ħamilna din il-konverzazzjoni jew jieħu minnha. Il-bully huwa ftit. Għax kieku kulħadd bully kieku għaw cannibalization fid-dinja. Għaw ħafna iktar li mhumiex bully u li huma bystanders. Allora jiena nemmen illi irridu nkomplu nikkonvinċu in-nies ta' madwarna biex meta hemm bully nieħdu azzjoni. Hemm ħafna ways, hemm ħafna għajnuniet kif nistgħu nieħdu l-azzjonijiet u niftakru li l-bully għandu problema. Jiġifieri aħna mhux l-argument mhuwiex biex nattakkaw. Irridu nkomplu nqajmu l-awareness dwar x'inhija il-bully, għalfejn ġejja, il-bystander, x'inhu xogħlu. Biex kemm jista' jkun, nevitaw. Max it-tfal trawma li jibqgħu għaddejjin ħajjithom kollha. In-nies postijiet tax-xogħol ma jgwadanja minnha ħadd. Is-soċjetà kollha ma tigwadanja xejn, inkluż il-gvernijiet u x'tana mbagħad jidħol ħafna social cases li ħadd ma tigwadanja xejn minnha. Apparti li mhux aħjar hemm xi ħaġa ta' ferħ milli xi ħaġa ta' nikiet. Għaliex qed tara video marbuta u qed jitqubija jew ma nafx bdew sejri. Indak il-ħin ukoll jaftit nidħol ġol mobile. Ikollu wisqek rabja kbira, għaliex imma? X'hemm ħażin biex qed jiġru daw l-affarijiet. U dik jitali dak ikollu rabja u dwejja u tant huma kbar għalih li jtfaħħhom fuq ħadd ieħor, fhimt?